Daħal fil-fazi finali x-xol fis sita tal-housing soċjali ġdid fi triq olla f'ħażebbuċ b'investiment ta' 720.000 euro. Investiment li se jagħmel id-differenza minn familji oħra. Ta' bardan fi li jagħmel il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes fuq is sita tal-kostruzzjoni fejn spjega kif wara li issa tlestew ix-xogħlijiet tal-ġebla bdew ix-xogħlijiet tal-modija ta' servizzi Il-Ministru Galdes sostna li l-proġett tal-housing soċjali ġdid kien ilu mistenni għal snin twal u l-familji fil-bżonn u l qraba tagħhom edin japprezzaw li l-gvern se jkun offrilhom it-tama u l-opportunità li jimxu l-qoddim. Għamnek għedin nduru anka fuq siti uħor, siti uħor mill-ħafna l-edin nibnu anka mill-1700 juni ġdijt li seri kolla l-autorita. Aħna bħala minn naħdmu fis silenzju imma x-xolf d ħart l-esnim ma waqafx kontinuament kważi 24 sija biex nkunu nistaw il laħqu u dawn il-proġetti kolla. U għafakkar li l-bini ġdijt ta' housing soċjal u għabini maħsub fid u li prezerva zoni tal-madwar, bini li tal-prezent biex soċjetà tal-futur. Il-Ministru Rodrik Gardes spiega li fost l il-bini ta' housing soċjali ġdid u aċċessibbli u li 35 mill-investiment totali tal-proġett f'ħażebbuċ huma allokati biex il binjat tkun blift. Preżenti il kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar it Mekkej għal kif permezz ta' ħidma sfiqa qed jonqsu l-persuni fil-lista ta' stennija. Naraw li għandek kol skemi oħrajn li tista' tajn persuni li biftit għajnuna, pereżempju billitejnhom biex din ta' darum per mezz ta' social loans, naraw li l-waiting list indirizzaw u koll b'dak il-mod. U propju mu kombinazzjoni li l-lum l-autorita għanda l-inqas rata ta' personi fuq l-waiting list taħħa għal-ixrajna li niprovdu soluzzjoni jid-differenti għal-bżonni differenti al